Fl-attività politika f'Taslima tkellmu wkoll il-Viċi Kap Robert Arrigo u d-deputati Carol Aquilina u Karl Guder. Robert Arrigo qal li huwa ta' onura li bħal dan iż-żmien sentejn kien ġie elett Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista filwaqt li fakkar dak li rajna fl-aħħar jiem juri li mhux kull partit politiku f'Malta l-istess għaliex il-Partit Nazzjonalista qiegħed verament in-naħa tas-sewwa u tenna l-importanza li nkunu maqogħdin flimkien issa aktar minn qatt qabel. U jkun wieħed flimkien verament. L-arma tal-partit għandha l-isfar, għandha l-iswed, għandha l-blu u għandha l-aħmar. Kuluri li kontrastaw ukoll. Imma bandira waħda. U jiena hekk nittama li nkunu dejjem bandira waħda ma dan kollu anke jekk aħna ma naqblux f'kollox. Carol Aquilina semma kif din il-ġimma ma kienx ġimma normali għal pajjiżna mhux kollox baqaddej qisu xejn mhu xejn. Din il-ġimma iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri għamilha ta' beżżieħ quddiem il-qorti fakkar kif din il-ġimma għamilna rebħa żgħira favur is-sewwa iżda waħda sinifikanti. Fakkar li fil-qrati ta' pajjiżna għandna 3 inkjesti maġisterjali li jinvolvu lil Keith Schembri. Liema persuna onesta ma tkunx qed tistenna bil-ħerqa biex tgħid il-verità. Carol Aquilina fakkar li l-Prim Ministru irid ikun accountable mhux lejn il-qrati biss iżda lejn il-poplu Malti kollu. Għalhekk il-bieraħ l-eluf tan-nies wieġbu għas-sejħa tal-Organizzazzjoni Repubblika, ta' Occupy Justice, tal-appell tal-Partit Nazzjonalista, tal-appell ta' Adrian Delija li għandna bżonn ninaqdu biex niġġieldu il-korruzzjoni. Minkejja differenzi li jistgħu jeżistu bejn min kien preżenti, imxejna spalla ma' spalla u wassanna il-messaġġ li l-korruzzjoni mhix aċċettabbli f'pajjiżna. Carol Aquilina għamilha ċċen ukoll għas-seminar li kellu l-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Kienet ġurnata speċjali għalija. Kienet ġurnata speċjali għabbirha minna għal-min sema fl-aħbarijiet għamilna ġurnata bħala grupp parlamentari niddiskutu kif ser naħdmu matul is-snin li ġejjin. U rrid ngħid li jiena ħriġt soddisfatt mhux hemm diffikultajiet mela ma jkunx hemm imma jiena rajt rieda tajba minant kulħadd mill-kbir saż-żgħir illi nagħmlu l-affarijiet tajjeb, illi nimxu il-qudiem flimkien. U hemm xi ħaġa illi taqadna. Jaqadna il-Partit Nazzjonalista imma taqadna wkoll din il-ġlieda illi qegħdin nagħmlu kontra korruzzjoni. Karl Guder irringrazzja u wera apprezzament lejn ix-xogħol kontinu tal-attivisti u l-kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista filwaqt li semma l-għaqda li hemm bejn id-deputati tal-partit fih dan id-distrett. U differenza hija li isma' rridu naraw pajjiżna jibqa' miex il-qudiem, irridu nibqgħu l-pajjiż tagħna jibqa' jiżviluppa, imma b'mod sostenibbli, imma b'mod li aħna l-koll kemm aħna ikollna kwalità ta' ħajja ħafna ħjar. Kuraġġ bib tiegħi, ejjew ma nieqfux niġġieldu, ejjew ma nieqfux naħdmu għax jien konvint li jekk naħdmu l-koll flimkien, allura pajjiżna ikun ħafna u ħafna aħjar. U qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li pajjiżna jimxi l-qudiem u jiżviluppa imma b'mod sostenibbli u li l-Maltin u l-Awċini kollhom kwalità ta' ħajja aħjar għaliex il-Partit Nazzjonalista minn dejjem emmen li s-sewwa jirbaħ żgur u m'għandux dubju li s-sewwa jirbaħ żgur. Il-Partit Nazzjonalista konvint li jekk naħdmu flimkien pajjiżna jkun ħafna aħjar.